Skont il-medja Kroata, l-4 Maltin li tilfu ħajjithom il-ġimgħa li għaddiet waqt vaganza fil-Kroazja aktarx li mietu marqa. Intqal li dan ħareġ mill-ewwel riżultati tal-awtopsja li saret fuq il-kadavri. Il-koppja Jeremy Gambin u Lorraine Gambin ta' 68 u 67 sena u Kevin Bonnici u martu Alexandra Bonnici li kellhom 67 u 66 sena tilfu ħajjithom traġikament il-ħamis li għadda meta waqgħu mill-għolja għal ġol baħar bil-vettura tal-Kiri. Skont is-sit elettroniku tal-aħbarijiet Burin, l-awtopsja ma konfermax l-ispekulazzjonijiet li Kevin Bonnici li kien qed isuq il-vettura fil-ħin tal-inċident taħ xi attakk f'qalbu. Intqal li l-4 persuni instabli kellhom qalbhom f'saħħitha u kienu fi stat tajjeb ta' saħħa u ma nsabitx kawża li setet waslet għall-inċident. Kien irrapportat ukoll li l-4 persuni kellhom ġrieħi ħfief u xejn li seta' jwassal għal-mewt u għalhekk f'dan l-istadju l-arqa qed tkun meqjusa bħala l-kawża tal-mewt. Intqal ukoll li l-irġiel kienu quddiem u n-nisa tagħhom fuq wara u li l-4 li huma kienu lebsin iċ-ċintorin tas-sigurtà.